Tajba. Tantiju. Bid-delayed action. Ara kemmi sabiħa. Kif inti, sabiħa? Tajba. Kemmet neħu gost li ġejt għatta naqra ħin maħna. Thank you, jena nirringrazzjak tal-istadina, anzi. Jena l-lum dejt naħseb, dejt najt Marija. Mela, kif għan introduċija? Prezentatriċi, ġurnalista, kantanta, mama, attivista ġvera taħdem bil-qalb. U ma nafx li ma wahda ija l-iktar ħaġa li kikun id-diskrifik bija jena minnom dawn it-titli. Ma nafx, jien niprofa nagħmel dak li nista l-24 sija fil-ġurnata niprofa naħdem ħafna, diki naħdem ħafna. U kemm nista, jekk nista nkun xi ftit influenza pożittiva fuq in-nies, nkun kontenta. X'kienet l-ewwel priorità tiegħek imma l-ewwel passjoni tiegħek meta bdejt bil-kant? Meta kont żgħira dejjem xtaqt inkanta, ġifieri dik xi ħaġa li taf x'kif kienet passjoni. Li bdiet bil-iskola biex tara kemm l-iskola tista' tkun influenti, konna għamilna The Phantom of the Opera as a musical u dejjem nisma' Michael Crawford u Sarah Brightman hekk ġo moħħi. U kienet hekk esperjenza grazzi għall-allima li għadhom hemmhekk f'din l-iskola tal-imrieħel fejn konna attendijin. U dawn kienu għallima tant għalmuna dil-musical bil-passjoni li ħalliet li ħafna ferħ f'qalbi u għatteħen nixtieq inkompli mela. U bqajt fit-tip ta' mużika tiegħek biex ngħid. Mużika klassika, però mbagħad inħallat dak x'inti isek issib ir-ruħ tiegħek, your soul. U jiena qatt ma immaġinajt li nnifsi ġo xi opera house dejjem xtaqt noħroġ hemm barra, nlaqqa l-mużika moderna mal-mużika klassika, kif kien jagħmel Pavarotti and Friends niftakruhom dawk il-kunċerti kbar. Jien kont tiflu noqgħod hekk quddiem is-sett tat-televiżjoni u ma niċċaqlaqx. Jiġifieri jiena hekk dat-tip ta' mużika toġobni. Mbagħad daħal il-ġurnaliżmu? Mbagħad l-Università kont ħadd communications, miegħi kien il-Peppi Zoppardi, tista' timmaġina. Influenzani ħafna, raġel li bravu ħafna fil-medja. U mbagħad kont ħdimt miegħu xarabank fil-fatt ukoll. Nistudjaw u nista' ngħid li l-ġurnaliżmu ispirani ħafna Peppi Zoppardi kien għallimni nsib storja f'kull persuna u konna għadni b'dik l-istess. Għadni għaddejja bija. Biex tara ta' jkollok nies f'ħajtek u li jituk it-tajjeb tagħhom jiċċellenġjaw kituk li jisfidawk ukoll, ġifieri jkun hemm momenti bsin. Però l-isfida tal-mek ukoll, ġifieri l-ġurnaliżmu mhux dejjem faċli, ġieli taqla ċamata jew ġieli ruħek f'sitwazzjoni antipatika wkoll, imma tipprova kemm jista' jkun tagħmel il-ġid, dik l-importanti. Issa jien naf li inti għandek isu din l-imħabba partikolari lej ġurnaliżmu umani, ġifieri tara kif tagħmel biex toħroġ Iva, fil-fatt jien dik ilha ħafna ilha snin ġo fija u għatlek minn fejn ġiet għax meta konna nagħmlu xarabank bħala studenti għax dak kollha konna PJ Vassalla kollha studenti konna l-istess kors tal-communications. Imma Peppi persi kien ikbar minna x'kien student matur f'dal-kors. Fil-fatt jien meta rajtu hemm tad-daħ kienet x'jisbtu ħajallimni. Mbagħad għalli jiena student bħalek. Ma insomma fil-verità kellu xi jallimni ta' dik il-verità. U bqajt dik l-imħabba li tista' issib xi ħaġa f'persuna li qatt ma tippretendi li ssiba. Pereżempju l-iktar ħaġa li taffaxxinani jekk pereżempju jiena nkun qed niltaqa' nitkellem miegħek għall-kafè u tgħidli xi ħaġa li ngħidi. Ma nafix kont fuq Stephanie Spiteri u jekk naf li dil-ħaġa jekk inti taċċetta li noħorġu hemm barra ħanamlu l-ġid għax ħadd ma passar li inti hekk, jien nagħmilha noħu pjaċir anzi. U fil-fatt stejjer ta' personalitajiet vera jmorru tajjeb ukoll. Ħafna. Inti bdejt programm. Iva. Kun nhar terba' fil-għaxija. Kun nhar terba' fl-10 u 10 fuq Television Malta. Jismu Umani, eżatt. U dan letteralment huwa naħseb din il-ħajja li ilek tgħix għal ammont ta' snin issa, imma fl-istess jiena qatta fi programm partikolari. Ekku, jien meta fil-Kamra tal-Aħbarijiet, il-kap tiegħi tal-Aħbarijiet, Reno Buġejja jaf ġifieri kemm inħobbhom l-istejjer Umani u fil-fatt
kważi jistenna li ntieħ xi ħaġa tajba fl-aħbarijiet. Mhux dejjem faċli li toħloq u ssib in-nies, imma hawn nies għandhom stejjer tajbin, stejjer interessanti, imbagħad ikollok min ma jaċċettalekx, ġifieri mhux dejjem faċli. Fil-fatt hemm nies għaddi niġri warahom ma mhux ħanata qalbi. Daw niġri warahom għaliex naf li jekk se nagħmilha din l-istorja se nagħmlu ħafna ġid, dik hi l-importanti. U fil-fatt umani huwa riżultat ta' da. Ġifieri huma estensjoni tal-istejjer li nagħmel fl-aħbarijiet, imma ovvjament għandi iktar ħin biex inkun nista' nixxala mal-persuna, nidħol fil-font, nara fejn tgħix il-persuna, min huma l-ħbieb tagħha, l-ambjent li fih tgħix, u nsir naftaq iktar għax fl-aħbarijiet forsi għandi 2 minuti u nofs l-iktar, imma hemmhekk għandi nofsija. Nofsija nippreżenta 2 stejjer tajbin. Jaffettwawk lilek l-istejjer il-fatt li tisma' dawn hemm momenti veri, Stefani, nammetti, Iva. Speċjalment jekk il-persuna jiġrila xi ħaġa. Jiġifieri jiena naħseb li tajjeb li jkollok tip ta' appoġġ soċjali, professjonali xi kultant. Jiġifieri s'issa ma għamiltix jiena, però ikun hemm momenti naħseb ikollok bżonn appoġġ ta' psikologu għaliex tant tisma' u jien nagħmel ħafna dawn l-istejjer. Li xi drabi anke l-editors li jkunu qed jeditjaw miegħi jgħidu li di tal-bikjeħi tax kif hawn kollhom raġun għax tant ikun hemm uġieħ. Però jiena mhux uġieħ biss imbagħad, jiġifieri jiena dejjem l-istorja irid nagħlaq b'xi ħaġa pożittiva. Ma rridx uġieħ biss, ma rridx dwejjaq biss, għax dwejjaq biss x'ħan nagħmlu. Imma li toħroġ il-kuraġġ dak li jkunu hekk umani hekk umani huwa forza ta' pożittività, ġifieri dik żgur. L-istejjer kollha happy ending, ġifieri. Aħna għandna promotion qasira li qed toħroġ fil-fatt ejja narruha. Grazzi. Umani, nhar l-erba' fuq Television Malta. Ġifieri nfakkarkom għada fil-għaxija. Għada fil-għaxija. Fil-10 ta' filgħaxija. Darba il-ġimgħa l-oħra kelli programm mużika jekk iktar ta' mozzjoni kbira, drammatika. Fil-fatt kelli stejjer Halloween, ġifieri kelli mort ġo Kerreja, mort għattajt ħin ġo Kerreja tal-Ħamrun. U hija storja kompletament differenti minn kif nafa jien ta' tifla x'inhi l-Kerreja. Vera għandhom xi ħaġa sabiħa daw in-nies li jiena tallimt ħafna daw ma jirdux joħorġu minn hemmhekk, kuntenti ħafna flimkien, jekk Christmas ħarġu kollha flimkien tal-għaġeb. Mura qas nimmaġinani. Inkredibbli. Jgħixu fl-umiltà però għandhom ħafna ferħ. Isma' l-Marija ngawduha bħala ġurnalista, ngawduha bħala preżentatriċi, però ftit jiġina l-ħin li ngawduha bħala kantanta. Għaliex naħseb anke inti personalment ma ssibx daqshekk il-ħin fejn tesponi biex ngħidlek. Ekku, biex fil-fatt jiena rrid niġi lura x'qed irrid jaħassra wara kollox issa għandi 40 sena u għat ifhimni rrid nerġa' niġi lura. U ħriġt issa f'sena ħriġt 4 music videos. U dan li ħanaraw l-aħħar wieħed. Pensiero d'amore. Ħanaraw vera beautiful, leħen, mamma mia. Ringrazzjak. Willow tree, falling leaves, autumn inside. Moving stills, feel no breeze, same thought in my mind. Driving, getting in my car, close to home, not far away. I just wanna be where you are. Mi avvicino a te. Scriverei una canzone coi battiti miei. Io senza te non esisterei mai, senza fiato cercare qualcosa che non troverei, come stare nel buio per l'eternità.
say you will never ever let me go. I will live forever here in your arms. Respiro vivo ogni attimo, sperando che non fosse l'ultimo. Sei la mia più grande melodia. Io senza te non esisterei mai, senza fiato cercare qualcosa che non troverei, come stare nel buio per l'eternità. Io senza te non esisterei mai, senza fiato cercare qualcosa che non troverei. Siamo qui ritrovati nell'eternità. L-ewwel net inkredibbli. Ringrazzjak. Dak il-leħen grandjuż. Grazzi. U bħala mami, hawnhekk. Kollox għamil nexxielek tagħmel ftit ħin inti wkoll. Parija, tieħu tfal magħha. U ma stajtx ewwejja qiegħda hawnhekk, ma stajtx ma Ħafna kellimha. paċenzja bija. Għanna il-Alaja, Eżatt. il-kbira Alaja, u xek, u żgħira Alicia. Jieħdu paċenzja bik u tu paċenzja bihom. Eżatt, ma jissapportjawni ħafna, Jiġifieri jekk passionate ħafna fuq ix-xogħol li nagħmelux. Le, ħafna, supportive immens. U kif jirnexxilek tlaħħaq? Għaliex naħseb dik hija xi Ġen ħaġa kbir, li- għax pereżempju llum ġew mill-iskola f'xi tlieta, it-tnejn li huma. Sakemm tajthom jiklu malajr, bdejna parti mill-homework, insomma taf xi ġifieri inti hom ukoll. Taf ġifieri, imma aħna nlaħqu aħna B'xi mod. B'xi mod inti tifhimni eżattu. Tbiddel, jienek narani għalmenu, biddilt tul is-snin. L-affarijiet li kienu għalija aktar importanti qabel, ġifieri qabel kienet ħaġa importanti, eventwalment għat li isma' jiena dik ma ċandi ċans nagħmilha, ma ċandi ċans nieħu gost biha, imma mbagħad tieħu gost b'affarijiet oħra, ġifieri issa ħajtek timliha b'affarijiet differenti. Mhux qed inkellimkom għax ma ġibtilkomx microphone. Għaliex kieku qed ninkellimkom ftit imma vintajnija fl-aħħar sekonda tilhom ejja ħdejja, ġifieri ma nistax m'għandix microphone għax bla-ħsieb. Imma hekk għajdu li ħaġa waħda biss, il-mami, x'inhi l-iktar brava? Ġurnalista fuq il-television, tkanta, mami, x'inhi l-iktar brava? Kolla. Kolla! Aħjar, thank you, ħankom microphone. X'inhi dik? Kolla. Kolla, vera. Tix taħseb? Kolla. U taf is-sajjar il-mami? Jgħidu l-verità. Verità hawnhekk għax inkella tinqabdu. U ma jgħidu Iva, ma vera ma nafx. Le. No. Jien nikol inħobb. Le, fit-tisjir, nassagurak, isma minni vera ma nafx. U min l-iktar mqarba minnkom? Ma nafx. Ma tafx? Naħseb it-nej bravi, ta' it-nej. it-nej bravi. Tħobbu tkantaw? Vera? Ġifieri meta tikbru hekk ħadd tkantaw bħal-mami? Għadni ma nafx palissa. Imma għandek leħen tajjeb. Għanistaqs il-mami għandha leħena tajjeb. Jien it-tfal inħallihom it-tnejn li huma għandhom passjoni, però nistqar li jien it-tfal ma nimbuttaħħom għal xejn. Però jiena dejjem jafu li dak li jridu jagħmlu jien ħajsibuni mbagħad forza warahom. Ma mhix ħanejdilhom isma' le kantaw le isfnu, dik f'idejhom. Jina nawguralkom ħafna affarijiet sbieħ, sa naħseb għandkom il-homework u għal Mela, ġejtu għawnek ma homework. Dik hija l-verità. Grazzi ħafna. Vera ħadd pjaċir. Anke jien. Għandi ħafna iktar ħin. Anzi. Narġa' nfakkarkom però li għada fil-għaxija fl-10 fuq TVM il-programm ta' Marija Umani għadu frisk, ġifieri gawdu magħha naf li l-istejjer tagħha jkunu jmissulek il-qalb u tibqa' dejjem bit-toma tajba. Grazzi ħafna. Sellimlek bil-qalb. Thank you so much. Ħajkonna nħallukom, għalix aħna s-sani naqdu ma taqsima tal-ħabarijiet. U bħalli taf, inti, ma nistawx nitċajtaw ma l-ħabarijiet. Ma nistawx nitċajtaw. Ma nistawx. Nselmilhom tal-aħbarijiet. Ħamurru, narukom minna ftit ieħor ma' Father Karm.